Il-kelliem ewlieni laburista l-Għawdex Anton Refolo qal li l-ikbar problema li qed jaffaċċja Għawdex hija nuqqas ta' xogħol. Semma kif f'Għawdex 11,000 persuna hija attiva waqt li 633 qed jirreġistraw. 20% oħra għandhom impjieg fuq bażi part-time biss. Anton Refolo qal li dawn huma ċifri allarmanti l-aktar meta wieħed iqis it-tnaqqis ta' bejn 10 u 30% fl-esportazzjoni mis-sena li għaddiet u l-fatt li Għawdex mhux qed jattira investiment dirett barrani. Qal ukoll in-negozjanti Għawċin minn 27 miljun euro fondi tal-Malta Enterprise ħadu biss 240,000 euro. Tkellem ukoll dwar ix-xogħlijiet li qed isiru fuq it-toroq f'Għawdex. Qal li dawn ix-xogħlijiet qed isiru b'nuqqas ta' pjanar u baġla żejda għaliex waslet l-elezzjoni. Dan b'detriment tan-negozjanti f'Għawdex li qed ikunu huma li jbagħtu l-konsegwenzi. Il-problema ta' aċċessibilità mhijiex ikkawżata biss mix-xogħlijiet infrastrutturali, imma anke mis-servizz ta' trasport pubbliku li mhuwiex sinkronizzat mas-servizz tal-vapur. Dwar il-qasam tas-saħħa huwa qal li s-sena li għaddiet aktar minn 500 persuna minn Għawdex kellha ssirilhom operazzjoni f'Malta minħabba nuqqas ta' servizzi li jingħataw fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Huwa saħaq li jeħtieġ li jsir investiment biex jibdew ikunu provduti fost oħrajn servizzi tal-onkoloġija bħal kimoterapija. Dwar l-istudenti Għawċin li attendu l-Università ta' Malta huwa qal li l-Partit Laburista jaqbel ma' dak li qed jipproponu l-istudenti universitarji Għawċin li l-eżamijiet isiru fil-Gżira Għawċija. F'Għawdex minkejja li sas-sena d-dieħla se jkun hemm 1500 anzjan, sal-lum il-ġurnata qatt m'hemmx dar tal-anzjani.